Jekk ngħidlek li m'hawnx droga, inkun qed nikdeb. M'hawn l-ebda ħabs li fih m'hawnx droga. Dawn kienu l-ewwel kliem tad-direttur tal-ħabs Abram Zammit waqt intervista ma' One News meta ġie mistoqsi għar-reazzjoni tiegħu għall-allegazzjonijiet ta' Charles Muscat il-Pips li l-ħabs huwa mimli droga. Il-Pips li nbagħat il-ħabs fuq til doppju għalli kemm kien ilu l-ħabs instab pożittiv għad-droga 25 darba. Abram Zammit jispjega kif terz ta' 600 priġunier li bħalissa hemm fil-ħabs kienu arrestati b'reati li għandhom rabta diretta jew indiretta ma' droga. Abram Zammit jgħid li fil-ħabs hemm zero tolerance għal min jinqabad bid-droga. Jgħid li saħansitra ġieli kien hemm każijiet ta' priġuniera li kien baqalhom jumejn biss biex jinħelsu u wara li nqabdu b'ammonti żgħar ta' droga fil-ħabs reġgħu ntbagħtu il-ħabs minnu fih. Jammetti li ġieli kien hemm uffiċjali tal-ħabs involuti u jgħid li ma' dawn ukoll ma tintwera l-ebda tolleranza. Id-direttur tal-ħabs jgħid li kull uffiċjal li nqabad jitraffika droga fil-ħabs jew kien kompliċi ta' traffikar kellu jinżal uniformi mill-ewwel u spiċċa u maqful f'ċella. Abram Zammit jirrakkonta kif isiru tfittxijiet fuq kull min jidħol fil-ħabs, inkluż priġuniera, uffiċjali u viżitaturi. Iżda jammetti li ġieli kien hemm każijiet fejn id-droga rnexxilha tidħol, jew għax xi ħadd jirnexxielu jaħbiha fil-partijiet intimi tiegħu jew inkella b'metodi oħra. Waqt l-intervista Abram Zammit jurina fliexkun mimli likwidu stramp u jispjega li dak il-fliexkun ġie meħud minn priġunier li wara li ħal metadon għalaħħa fi fliexkun biex itija lil xi ħadd ieħor. Il-metadon huwa dak il-likwidu li jieħdu persuni bi problemi ta' droga bħala sostitut. Jgħidilna b'każ ieħor fejn id-droga ddaħlet fil-ħmieġ li kellha tarbija fil-ħarqa tagħha. Dawn huma affarijiet li jiġru ta' kuljum skont Abram Zammit u kull min jaħdem hemm irid ikun persuna qalbina.